Il-Kunsill Lokali tal-Imtarf organizza laqgħa ta' informazzjoni dwar proġett li se jkun qed jaħdem fuq din is-sena u li se jitlesta sal-bidu tas-sena d-dieħla. Permezz tal-proġett se jitħawlu siġar indiġeni f'masġar li bħalissa jinsab abbandonat. L-an prinċipali ta' dan il-proġett huwa li minn post mitluq jinħoloq post rikreattiv u ta' edukazzjoni. Dan spjegaħ is-Sindku tal-Imtarfa Daniel Attard. Li se jkun hemm tabelli informattivi biex it-tfal jkunu jistgħu jidentifikaw il-flora u l-fauna Maltija li se nkunu qed naħdmu fuq f'dan il-post. Fil-fatt se nkunu tinħawlu numru ta' siġar indiġeni Maltin li sal-lum huma neqsin f'din iż-żona, se jkun hemm anke aċċess għal Wi-Fi, ħajkun aċċessibbli għal kulħadd anke għal persuni b'diżabilità. Jiġifieri se nħolqu literalment post ġdid, post ta' rekreazzjoni u ta' rilassament għall-familja Maltina Għawċin. Il-proġett jinkludi tfassil ta' passaġġ li se jwassal għal Belveder, ir-restawr tal-Belveder u faċilitajiet. Qed isir grazzi għal fondi li nataw lil Kunsill Lokali mill-Ministeru għall-Iżvilupp Sostenibbli l-Ambjent u Tibdil fil-Klima permezz ta' għajnuna finanzjarja li tinkoraġġixxi l-attivitajiet turistiċi. Il-proġett se jkun allokat total ta' 171,000 euro li 75 minnhom se jingħataw direttament mill-Ewropa, filwaqt li 25% se jingħataw mill-Gvern ċentrali. Bosta persuni attendew laqgħa u tkellmu fuq il-proġett, fost oħrajn ingħatat informazzjoni dwar il-biodiversità Maltija.